Merħba tfal, jien Marguerite u nilqakom għal sezzjoni ta' qari fuq dan l-annimal ħelu li huwa l-ors. Nixtieq ngħidilkom ftit informazzjoni fuq l-ors. Qabel xejn nixtieqkom tkunu tafu wkoll li l-istaġuni jġibu magħhom ħafna affarijiet sbieħ. Għandna ir-rebbija, għandna s-sajf, għandna il-ħarifa u għandna x-xitwa. Kontu tafu li l-ors, ejja naraw naqra x'jiġri. Mela l-orsijiet ikunu lesti biex jorqdu tard f'Novembru. Dan jiddependi minn kemm borra tinżel fix-xitwa, temperatura u l-provista tal-ilma. Ir-raqda tax-xitwa ddum madwar 180 jum. Waqt ir-raqda twila tax-xitwa, il-qalb tħabbat aktar bil-mod. It-temperatura tal-ġisem tinżel u xi drabi anka taħt iż-żero. U kemm idum rieqed l-ors fix-xitwa? L-orsijiet is-suħed jistgħu jorqdu għal 7 xhur u nofs mingħajr ma jixorbu ilma, jieklu u jagħmlu l-bżonnijiet tagħhom. L-orsijiet is-suħed tal-Messiku ġeneralment ma jorqdux fix-xitwa jew jorqdu għal ftit ġimgħat biss. Din mhix raqda normali. Iktari ħedla kbira, l-orsijiet ikunu qed jistrieħu. L-orsa, l-ors mara, xorta twellet iż-żar u normalment dawn jitwildu fl-ewwel xarejn tar-raqda. L-omm u ż-żar jibqgħu fl-ar sama l-orsini jikbru ftit. L-orsijiet ikunu jafu waħedhom meta għandhom iqumu. Għandhom arloġġ intern. Il-moħħ tal-ors jibda jgħidlu biex iqum. Meta tasal ir-rebbija u l-borra tibda tinħal, l-orsijiet jibdew iqumu wara x-xhur tar-raqda. Dan hu żmien eċċitanti għall-orsijiet. Joħorġu mill-għerien tagħhom bil-ġuħ u jibdew ifittxu l-ikel minnu fih. Issa dan iż-żmien li ngħidulu żmien li jorqdu huwa dak li ngħidulu hibernation. Ejja naqraw l-istorja flimkien. L-ors li ma setax jorqod. Disin ta' Matt Stroud u l-awtriċi hija Jennifer Peresso. Ejja naqraw il-ħarsetta. Fil-foresta waslet ix-xitwa u kif jagħmlu ta' kull sena l-orsijiet bdew jippreparaw sabiex jorqdu raqda twila. Kollha sabu posthom u raqdu ħlief orsinu. L-iċken ors fosthom u biss ma setax jorqod, tajt x'jista' jagħmel biex jgħinuh tmur għajnu bih. Aqra din l-istorja ħelwa dwar orsinu. L-ors ċkejken li ma seta' jorqod b'xejn u skopri x'jagħmel biex irnexxielu jorqod huwa wkoll. Kif qed taraw qegħdin fl-istaġun tax-xitwa. Il-kesħa kienet tinħass ġmiela, ix-xitwa kienet waslet. L-orsijiet bdew ilestu sabiex jorqdu matul ix-xitwa kollha. Kulħadd sab rokna fejn iħossu l-aktar komdu minn barra orsinu. Se nagħmel issa, ħaseb inkwetat orsinu. Orsinu ma setax jagħlaq għajn majn. Orsinu prova jorqod, imma daqqa jara xi ħaġa ttir, daqqa jħoss il-bart, daqqa jisma' lil xi ors jonħor u ħareġ mill-ar ifittex l-għajnuna. Mar ħdejn l-iskojjatli. X'nista' nagħmel biex norqod? Staqsihom orsinu. L-iskojjatli kantawlu taħnina. Imma orsinu xorta ma raqatx. Mar ħdejn il-fnik. X'nista' nagħmel biex norqod? Staqsihom orsinu. Il-fnik melsulu l-pil tiegħu, imma orsinu xorta ma raqatx.
Orsino qata qalbu u beda miexi lura lejn l-ar. Fuq is-siġra quddiem l-ar kien hemm kokka. Xiġralek ors xkejken, staqsietu l-kokka. Ma nistax norqod bħall-orsijiet l-oħra għalila Orsino mnikket? Tibża xejn, qaltlu l-kokka, ejja miegħi. I daħlet lill-Orsino fl-ar u bdiet taqralu storja. L-ors beda jismaħħa bħerqa, l-istorja oġbitu wisq. L-orsi ċkejken beda jittewweb waħda f'waħda sakemm Orsino marret għajnu bih. Ir-raqda tajba Orsino, qaltlu l-kokka bit-bissima. Iżda Orsino ma rrispondijiex. Ovvjament għax kien diġà qed jonħol. Kien diġà qed joħlom bla safar u l-fjuri tar-rebbija. U hekk ġejna fit-tmiem l-istorja tagħna. Nispera li bħal Orsino intom ukoll tfal tippruvaw issibu ħin għal qari. M'hemmx isbaħ minn ktieb sabiħ eżatti qabel torqod u toħlom sabiħ ukoll. Ħaġa oħra wkoll li jien inħobb nagħmel, inżomm xi 2 jew 3 kotba fuq il-komodina u daqqa naqra minn wieħed u xi kultant naqra minn xi ieħor. Ġieli taqbad ktieb li aqqas biss tkun ħsibt fih u jieħdok il-bot fil-ħolm sabiħ. Hawnhekk ukoll għandna attività ħelwa relatata ma' l-istorja li għadda kemm qrajna. Fil-fatt qed tgħid hekk qabbel. X'għamlu dawn l-annimali biex jgħinu lill-Orsino jorqod? U hawnhekk għandna l-ewwel kelma li hija l-iskojjatli. Ejja ħansibu l-iskojjatli fl-istampi li għandna hawnhekk u jekk qed ħarsu lejhom sew hawnhekk ħansibu l-iskojjatli u l-iskojjatlu għamel hekk. Flimkien kantawlu taħnina. X'għamlu dawn l-annimali biex jgħinu lill-Orsino jorqod il-fnik? Jekk qed ħarsu sewwa lejn l-istampa ħansibu l-istampa fejn għandna lill-Orsino u l-fenek u hekk nafu li melsulu il-pil. Min kollox qed jippruvaw jagħmlu biex jgħinuh jorqod. U issa wasalna fil-kokka. X'għamlet il-kokka biex tgħin lill-Orsino jorqod? U żgur li din hija xi ħaġa li ta' min jagħmilha anke aħna, meta jkollna xi diffikultà biex norqdu malaj, ratlu ktieb sabiħ. U inti x'tagħmel biex torqod? Aw min forsi jisma' xi storja, forsi jirrakkuntalu xi adult, jew forsi jisma' xi ftit mużika wkoll. Ma nafx jiena dawn żewġ affarijiet huma l-iktar żewġ affarijiet importanti għalija biex jorqod raqda tajba. U hekk ġejna wkoll fit-tmiem l-attività li kienu imħejja fil-ktieb. Kif qed taraw hawnhekk ukoll tistgħu tpoġġu dawn l-istampi f'sekwenza kif bdiet l-istorja, kif komplet u x'wassal biex jgħin lill-Orsino jorqod ukoll. U kif qed taraw l-aħħar stampa hija l-istampa sabiħa tar-rebbija li wara x-xitwa aħna nafu li jerġa' tiġi r-rebbija wkoll. Grazzi talli kontu miegħi u nispera li ħadtu gost tisimgħu l-istorja li ħajjejt għalikom illum. Saħħa tfal!